F'pajjiżna ħadd m'għandu jinżel arkub teħ sabiex jieħu xi ħaġa li hija tiegħu bidritt. Dan kien il-messaġġ tal-mexxej Laburista Joseph Muscat waqt il-programm Affari tagħna qeddidhom il-ġimgħa filgħaxija fis-Siġġiewi. Kif tiddeskrivi waħda mill-metodi kif tiddeskrivi l-politika kif nixtiequ nagħmluha huwa li ħadd ma jiġih laqqas biss moħħu li jinżel arkub teħ xi ħaġa f'dan il-pajjiż ġieħ kemm hemm. Dal-pajjiż rridu nqumu bil-wifqa l-kol flimkien. Irridu we stand up għal minoranzi fuq kollox. Joseph Muscat jgħid li mill-kummenti li ta' kuljum jisma' huwa u Martu Michel toħroġ il-ħeġġa tan-nies favur bidla fid-direzzjoni. Żied li uħud minn dawk li jridu bidla fid-direzzjoni jgħidu li ma jitwemmnux meta jgħidu li se jivvotaw għal moviment li qed jingħaqad madwar il-Partit Laburista. U jien dawn il-persuni inħeġġiġhom u ngħidilhom illi jekk hawn persuna li hemm minnhom huwa jien u jien ħanku qiegħed nemminhom illi qegħdin jivvotaw għall-bidla. Għax hija kważi xi ħaġa naturali. Jien kont qed nisma'kom fuq ir-radio jien hawn ġej hawnhekk u dik kienet l-ispirtu dan huwa s-sentiment li hawn, da s-sentiment li hawn bħalissa fil-pajjiż ma jistax inħoloq b'mod artifiċjali. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista huwa seren għaliex qed joffri alternattiva. U l-Partit Laburista sema lill-poplu, sema mill-poplu u naħseb din is-serenità li ninsabu fija illum għax jiġieli nsemmuha Mixellu jien meta nkunu qegħdin nitkellmu, aħna ġieli saqsuna min jaf kemm intkom tens, min jaf. Onestament, qatt ma kont seren daqs illum jien. Bis-serjetà ġifieri minn dat tip li nafu li qegħdin noffru alternattiva vijabbli ħafna lill-poplu tagħna, proġett ta' gvern, imma s-serenità li qegħdin ninsabu fija u hekk illum hija ġejja mill-fatt li jien jekk hemm xi ħaġa li saret ħażin, ngħid li saret ħażin. Jekk dal-moviment minn hemm tgħallem. Il-Partit Laburista għala Joseph Muscat jemmen illi l-għażla li trid issir hija dwar x'tip ta' mentalità għandu bżonn pajjiżna. L-għażla li ħankunu qegħdin nagħmlu hija dwar x'tip ta' mentalità rridu li toktor f'pajjiżna. U aħna qegħdin ngħidu li t-tip ta' mentalità li rridu toktor f'pajjiżna hija tip ta' mentalità fejn ma noqogħdux niffukaw fuq il-passat li firidna żejjed, imma li nafu nistgħu npoġġu bil-qiegħda nitkellmu bejnietna u naraw illi feq-qiegħda issewwa. U jien fil-fehma tiegħi issewwa din id-darba qiegħed jindika li hemm bżonn bidla fid-direzzjoni. Grazzi, Dr. Muscat.